darba mhux ħanqod il-boss right xogħol li kelli xi clips irrid nilloggjhom. Tista' tgħidilna x'inhu ma' clips għax mela ħanispjegalkom x'kien xogħol li dat mur tiffilmja waqt li qegħdin naħdmu fuq biċċa xogħol għadli. Kif ma? Ana kanna lecturer kelli l-ITS kien jorqod. Għala għan għadi basa għamur f-gżu. Kienet l-ewel ġima ti għaj naħdem maħum. Għabdejt nħarri. Għabdejt nħarri. Għabdejt nħarri. Għabdejt nħarri. Ma konċ naf kif nistan kompli wahdi għax u bada jgħin. Għax u jistaj rabi għamek għalżew ċeffarijiet. Jow għax għajjem tutat. Jow għax ħarri tujor għotu maħdem. Allura jissala laċ ismu niftakar ċempilt lil-mark. Għalli dakal kem u riqet, jgħat pali satarariet, għalli xort ta' jaff għat jisma kollo xinti ta' jtu vera. Kien jaff li. Ma ta' zombi. U ma ta' għam, għaxu ma jkunx raqat raqat, kun ħana sata malajra x ma tanċ jorqot, fim għatu l-lejn. Ommi, kull meta nkun ħana l-pet television tejli, kun jila riqet, da' mbati, kontet naraħ, mġver.